Suq reżiljenti li għandu jimxi lejn aktar kwalità u sostenibilità. Dan joħroġ mill-aħħar rapport ta' Grant Thornton u Dahlia dwar is-suq tal-proprjetà f'pajjiżna li analizza fid-dettall l-iżviluppi fl-aħħar 10 snin f'dan il-qasam. Ir-rapport jitkellem dwar it-tkabbir f'dan il-qasam kif fost l-oħrajn innota li l-valur ta' transazzjonijiet matul is-sena li għaddiet laħaq 3 biljun euro u nofs. Minn barra hekk jitkellem dwar iż-żieda fl-ammont ta' proprjetajiet fis-suq filwaqt li jagħmel elenku ta' sfidi fosthom affordabilta fl-isfond ta' proposti varji biex is-suq isir aktar sostenibbli. Dwar it-triq il-qudiem li għandu jieħu dan is-settur tkellem magħna George Vella minn Grant Thornton. Anka fil-Vision 2050 li ġiet imnieda qed jidher ċar li issa wasal iż-żmien li mhux neqgħu nikbru bl-10% li konna qed nikbru fil-passat imma nippruvaw naqsu għal 5% u jkollna iktar aċċent fuq il-kwalità u effettivament dak il-rapport qed jgħid isma' issa rajt għadda żmien meta kien hemm dal-kobor bla rażanħa wieħed jista' jgħidlu hekk issa hemm bżonn li forsi wieħed jiffoka ftit iktar fuq li tikber imma tikber b'ċertu għaqal. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard faħħar din l-inizjattiva kif stqarr li rapporti ta' dan it-tip huma utli biex titħejja politika li tirrifletti r-realtajiet tal-ġurnata. Huwa interessanti il-fatt li dan ir-rapport jindika li s-settur tal-proprjetà baqa' wieħed reżiljenti, baqa' wieħed li kompla jikber matul is-snin, imma wkoll jindika r-rapport numru ta' sfidi li għandna qudiemna inkluż l-affordabilità u anke l-element ta' sostenibilità. U dan ir-rigward irid ngħid li dan jirrifletti wkoll l-istrateġija ta' dan il-Gvern. Il-biskemi li ħabbarna letteralment fl-aħħar jiem. Fil-fatt fl-aħħar jiem tħabbret miżura li tinċentiva x-xiri ta' proprjetà ambjentalment sostenibbli minn barra miżuri intiżi għal ċirkostanzi varji fosthom dawk li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom.